Lura f'Marzu, il-Ministru Miriam Dalli baqgħet tiddefendi lill-Kap Eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilocca minkejja li sa dak iż-żmien kien għadu ma tressaqx il-qorti akkużati li bit-traskuraġni u negliġenza wassal għal-mewt ta' Joseph L.Ulkas li seħħ f'Mejju tal-2022. Dakinhar hi baqgħet tisħaq illi kull ma konna rajna kienu estratti. Kieku kien hemm xi ħaġa fuqek personalment, inti kieku tibqa' fir-rol tiegħek. Estratti rajna dan huwa proċess ġudizzjarju li ma nixtieqx li jiġi influenzat. Jiġifieri jiena meta ngħid ma nistax nifhem għalfejn ikun hemm dan il-lob fil-medja biex jiġi influenzat dan il-proċess ġudizzjarju. Qed ngħidha wkoll għaliex qegħdin naraw attakk sistematiku fuq il-kumpanija Wayserv. Il-kumpanija Wayserv informata jiena li dejjem ħadet b'serjetà l-issues ta' occupational health and safety. 7 xhur wara, Richard Bilocca laħaq tressa il-qorti fejn fost oħrajn kien akkużat formalment biqtil involontarju ta' ħaddiem ta' 38 sena. Iżda minkejja dan, Miriam Dalli għadha ma ħaditx id-deċiżjoni li tissospendi lill-Kap Eżekuttiv u isqanqasu ma ħass ħtieġa li jissospendi lilu nnifsu sakemm ingħadda f'ismu. It-tnejn filgħodu staqsejna lill-Ministru u se tkun qed tieħu xi deċiżjoni brabta ma' dan il-każ serju issa illi m'hemmx biss stratti tal-inkjesta maġisterjali iżda akkużi formali quddiem il-qrati tal-pajjiż b'dalli tisħaq illi Bilocca se jibqa'. Is-Sur Richard Bilocca u anki t-tim kollu qegħdin jagħmlu biċċa xogħol tajba fejn jidħol l-manager tal-Askart mill-aspett ta' Wayserv u b'dik il-biċċa xogħol tajba li għadhom qegħdin jagħmlu ser jibqgħu wettquha wkoll. Ma tħossi li għandu jieħu pass lura sakemm ingħadda f'ismu. Il-Sur Richard Bilocca dejjem tkellem flimkien mal-Wayserv dwar il-pożizzjoni tagħhom. U ħajibqa' għaddej bix-xogħol tiegħu fejn jidħol l-manager tal-Askart. Dan minkejja li fil-każ quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella nstema kif fil-inkjesta sabet nuqqasijiet fil-miżuri ta' sigurtà kif ukoll nuqqas ta' miżuri protettivi fil-lift fejn seħħ l-inċident. Tul investigazzjonijiet tal-inkjesta maġisterjali, Bilocca allegatament qal illi l-mewt kienet ikkaġunata minn att stupidu.